Irridu Malta isbaħ, Malta li tħaddar, Malta aktar nadifa. Dan kien il-messaġġ prinċipali tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt clean-up li saret il-Mosta bħala parti miċ-ċelebrazzjonijiet tal-55 sena mill-indipendenza. Naħseb l-ambjent hija waħda mit-temi ċentrali li hemm bżonn nindirizzaw bħalissa fil-pajjiż. Naħseb qatt bħal dawn l-aħħar snin ma kien hemm massat fuq l-ambjent illi jaf ħalli reperkussjonijiet li sfortunatament uħud minnu ma jkunux jistgħu jissewwew. Adrian Delija tkellem ukoll dwar l-istatistika li ħarġet fl-aħħar ġranet li tixref dawl fuq kif Malta hija fost il-pajjiżi fl-Ewropa bl-ogħla tniġġis fl-arja. Fost li żjed skart komuni kien hemm plastik mormi bla doċċ fil-kampanja Maltija. Adrian Delija kkummenta dwar dan u spjega l-effett detrimentali li dan qed iħalli fuq l-ambjent u l-ekosistemi tagħna. Dan huwa ġest simboliku għax il-ħmieġ sfortunatament li hawn madwar Malta kollha għalkemm hawn diversi bringing sites huwa endemiku f'pajjiżna, però mixus tal-plastik illi mhux f'Malta biss imma fid-dinja is-single use plastic qed iħalli effett detrimentali fuq l-ambjent, fuq il-ħlejja, fuq l-ekosistema, fuq il-ħut fil-baħar kif ukoll imbagħad dak li jiġi proċessat u allura jidħol anke fl-ekosistema tal-ikel tagħna. Fl-attività organizzata mill-Partit Nazzjonalista kien hemm preżenti wkoll bosta żgħażagħ li attendew bilan li jgħinu jnatfu il-pajsaġġ Malti. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista spjega kif l-enerġija ta' dawn iż-żgħażagħ isservi ta' eżempju u li hemm bżonn li n-nies jaġixxu ħalli fl-aħħar mill-aħħar bil-vuċi tagħhom l-ambjent verament jitla l-ewwel fuq l-aġenda nazzjonali. Fid-dawl ta' dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista spjega kif il-Partit Nazzjonalista se jpoġġi fiċ-ċentru tal-politika tiegħu l-ambjent. Il-Partit Nazzjonalista mhux se jaqfaw, il-Partit Nazzjonalista ħajjieħu litteralment irridni fidejh, we're going to take the lead, ħannibdew innatfu l-pajjiżna, ħannibdew nuru kif Partit Nazzjonalista fil-Gvern ħajġib l-ambjent mhux biss priorità il-fuq net tal-aġenda nazzjonali, imma ħajmel mill-ambjent iċ-ċentru ta' policies ekonomiċi illi jistgħu jkunu huma illi jixprunaw l-iżvilupp sostenibbli f'pajjiżna. Preżenti għal clean-up kien hemm ukoll Roberta Metsola, membru parlamentari Ewropew, David Agius, il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista, u Robert Kutajar li huwa l-Whip tal-Oppożizzjoni, flimkien ma' numru ta' rappreżentanti ta' ferat tal-Partit Nazzjonalista. Fl-istess jum bħala parti mill-attivitajiet tal-Festa tal-Indipendenza saret ukoll clean-up oħra f'San Pawl il-Baħar fejn 10 għaddasa niżlu jiġbru l-iskart mill-baħar. Net News tkellem ma' Raniero Borċ li kien il-koordinatur tal-clean-up f'San Pawl il-Baħar u li flimkien mal-kumpanija tal-għaddasa Seashell Diving en l-Partit Nazzjonalista f'din l-attività u spjega l-affarijiet li nstabu fil-Baħar Malti u wassal messaġġ lil Maltin li jużaw il-plastik. Xi 5 decades rġajna il-plastik imma l-iżjed il-plastik għax dal-plastik qed jispiċċa fil-baħar u tafu kemm idu biex jispiċċa dal-plastik. Fil-clean-up ta' San Pawl il-Baħar inġabru aktar minn 50 tajjer mormija f'ih il-baħar u din l-attività saret ukoll b'kollaborazzjoni ma' Green MTU għad Soppardi Fisheries.